By the way, you Gabriel Lia. Il-vapes. Tomiet, il-legalitajiet. Kif in huma differenti minn sigaretti? Dan se jkun ħanejduwek il-preludju tal-programm tal-lum by the way. Se nkun niddiskutu il-perikli li jġib eh, il-vape, li sigrit il eh, u anki t-tipjib. Probabilment nitlu wkoll f'xiftit fuq l-elementi tal-kannabis, se nkun niddiskutu dan kollu waqt il-programm tal-lum program ta' diskussjoni għazza li bħalman hopnejt fil-verita jolqot l-kulħat tal-xet t-toħroċ embarra l-lum tara ħafna nis bil-vapes anke probabilment waqt li qed tisimgħuna e, jaffi traffiku xi ħadd jivvejpja biex jipprova jħossu aħjar. Għad-diskussjoni tal-lum jingħaqdu miej eh, Martina min-naħa tad-Dipartiment tas-Saħħa, għandna wkoll lil Kim Pepe min-naħa tal-Karitas, kif ukoll lil Michela min-naħa ta' Aġenzija Żarza pjaċir illi għandi panel kollu nisa biex nitkellmu dwar dan is-suġġett tajjeb li nsemmu wkoll li aktar tard għanna storja umana ta' persuna illi ħana tissielet ma' dan il-vizzju. Ġifiri, ħana jitkelmu kol ma' persuna illi għatta' d-dimina u jkonna l-esperienza reali. Issa, fuq dan il-sujġetta l-lum, ħafna NGOs kemm il-darba kidbu illi huma inkwetati, jek nħarġu kol ftit lejn dan il-fenomenu barra minn Malta. Il-vaping nistawna jidu li suġi kummerċjalizzat bħala mod kif ti għaft bħala mod kif tiqaf tikkonsma mux tikkonsma sigaretti ma naftejdix tikkonsma sigaretti għax nirċivi jitra tra uħra. Imma jekk mbagħad inħarsu wkoll lejn dak illi intqal riċerka li għamilt minnaħa, per eżempju tal-Ministru tas-Saħħa Awstraljan qal li l-vejb ħoloq ġenerazzjoni ġdida ta' dipendenza fuq in-nikotina. Martina, kif tirjaġixxi għal dan? Ewwel tajjeb grazzi ta' din l Naqbel ma dak kollu li jett inti, inti jett semmejt li ħafna NGOs jajdu li jistqarru li il-vapes mu tajbin tajbina s u dawn dan u għafat, aħna nafu li il-World Health Organization laqda dinja ta' tal saxħa jett il-vapes u sigaretti fuq l-istess level. Fuq l-istess level? Fuq l-istess level fejtu għasħsara li il-ġisem. Muxin għazġivir il-vapes? Fuq l-istess level fuq l-istess level, on the same level. U koll il-marketing tal-vapes, bħal ħafna marketing iħor, aggressiv ħafna u huwa tajjeb ħafna u kompetenti ħafna. Ġifieri tajb u nafu li l-vapes huma li sigrets huma marketi ta' żgħażagħ għatfall. Um, jużaw social media platforms li huma għalihom, um, kif ukoll jużaw marketing tactics pal colors pal -em, pal flavors li huma għażgħażagħ li huma tfal. Um, Ġifier kif, kif semmejt inti. Um, il-ħsara il palma edem mal palma edem ta sigaretti eva ma l-ħandru t fuq kem meta nitkellmu dwar vapes jew sigaretti elettroniċi xiet nifmu għax forsi għanna l moħna ġbija imma biex nibdew nitluf ta' ktaran naraw s sustanzi li Iva, l-vape ma feħx tabak, ġifiri dikija differenza li jem bejn vape u sigaret, pero ovvjem ċerta fih nikotina li nikotina mbaħt wassal għal ċertu għal vizzju. Rajt, right, ġifri li jinti um, ettuħu kważi nikotina minn sigarett għax il-vape ikun fjom iktar nikotina. Eh, kif ukoll koll vapes eh, li kun fjom li hhc li jissa ġew eh, eh, tiġu konfiskati għal ġew band minn min Malta li jimbijaw kif ukoll CBD, kif ukoll THC, ġifri vapes hemm diversi. Anta l-ħanut l-iktar li huma komuni huma dawk tan u huma dawk l-iktar li fihom il-flavors u l-kuluri huma l-irħas li tista' ssib. Ġifri dawk huma il-vapes bażikament. Sejna rajt il-ħafna drabi min ikun qed l-vapes jaffet jammal iktar xsara minn sempliciment li t-pejje, għarraġuni li waqt li t-pejje, għet l-vapes, li fiħennu katina biex jiprofi għet s-sigaretti, imma fl-istess xorta tibbejja, ġifir ma nafx tarawi, ġifir ħafna nara di Gabriel dawnu ma għumma ma dinija xħagħa marrufa pala dual use, dawnu kunu dual users, fintis fortunatament għandek l-ħsar ta' sigaretti u l-ħsar ta' l-vapes fl-istess ħin. Kif semmejna għabel, il-vapes ma x tabak, pero għandhom prodotti oħra, għandhom popping glycol, għandhom glycerin. Mela, zom, popping glycol. Propping glycol għandhom lista ta' kemiċi li liquid għandu lista ta' kemiċi li aħna ful jimmu miex taġit għal-bnedem. E, il-kemiċi juntu zawu biex jagħmlu il-pesticides, -il biex jammlu l-loptannar, biex jammlu tajers, xfin nistawni fmul id-għammu miex okej okay għal-ġisimna. Kif u koll... Mm -hmm? yeah, kompli, kompli, kompli. E, Kif u koll jimmu koll pala non-nikotin tajja pinsemmu għadin li janka dawn il-vapes ħadu sampl kbira minnom un stabu li xiftit minnom kellu minn nikotina nfatti. Ġifiri ħafna minn. Ġifiri għarriqa kienet. Iva, ekku, sawa t-tajt, jow forsi kollom no nikotin miktub fuq il-kaxa ta' għoddim. Mmon bat ġewa jkollok il-karta zaħira bl-ingredients, jow nkollok QR code fej għet jisir l-ingredienti, u dawn jgħajdu mbat kontains nikotin. Pero, Sorry, l-ħar punt, l-ħar Anka jek dawn il-vapes huma ġenwinament minn min nikotin, nikotina, xorta għandhom l ta' prodotti oħra. Xorta għandhom daw il-kimiċi li t-insemmu. ta' xinti biex ikollok il-flavors, hemm il-kimiċi fin-nofs, ġifri il-flavors u l-irjaħat, mill kimiċi ġu ġifri metta n-tiet tuħun nifsa, tuħun il-kimiċi u koll. Ġifri għal-kem ħafna minn nies jahzbu illi il-vapes huma aktar sejf mis-sigaretti fil-verita qed naraw li jagħmlu ħafna ħsara wkoll. U naħseb għadhom qegħdin ukoll ikkoreġini jekk qed niżba li hemm għadhom qed ad isiru fuq il-long term effect. Għax dawn milhomx ħafna magħna, ġifri sigaretti jsejlhom snin u nafu kemm jikkawżaw kanċer, kemm jikkawżaw mart fil-pulmun. Il-vejt spiress li għadhom xi ħaġa għadna jisna maħniex ċerti eżatt xi ħsara se ssir fil qudiem il-ħsara li tkun saret f'dawk in-nies li jibqgħu jużaw il-vapes. Ma nafx xi reazzjoni fuq l-ħin. Jibqgħu jidru vera trajenti wkoll jiġifieri meta daw jexxuhom ikunu forom vera żbieħ ikunu qed anke l-mod ta' kif vera li manka kif jidru l-vapes ġi l-forhom tagħhom. Eżatt tiġi vera jġibhom trajenti għażagħ fil-verità. Eh, fil-fatt jekk naraw daqsxejn il histri ta' reklami qabel is-sigaretti kienu jirklamawhom Għatra kważi kważi il-kelma hija seksi, ġifri li jinti kollok sigaret. Ek kienu reklami, ġifri u plas li kienu reklamawom li huma tajbina s saħħa U ma jużaw l-istess formula. Jużaw għanka zazah li għadhom zar, biex u ma jħajru aktar zaħza. Ġifri, u parti, parti mis tiegħi mal ma l-karita mur fl iskejjel u li jisu in għajem awareness li jisma dawn il-vapes din targetit għalik biex inti fuq il-flus fuqom u biex inti saħtek t-mur fl-ħar mill-ħar għax ma mlebda benefitxju. U tajb n-semmu kol, il-li dawk kill-li ta' darba, U xekk, il-disposable vapes, forse ta' kellum f'u differenza, u daw kelli tista' tibqa' tpejjipom. Fidejk, Martina. Fem, pala differenza, differenza hija li forsi il-prezz, il il e, pala differenza l-kimiċi huma l-istess, l-użu huwa l-istess, wieħed huwa Iġi e, firri għandek forsi dangers li huwa prodott li forsi jista' jinfetaħ minn u jinfetaħ minn hemm, il għaliex huwa rifillibil. Kif ukoll ta' l nsemmu li il vapes li aħna nużaw għal ġurnata biss, is-single use vapes dawk għandhom jitremew jet fil-bin li huwa tapposta għal batteries Kull mm -hmm, vape għandu li tjum ġifiri bħal kull betri uħra, narmu għafir l-betri bin. U għatman vape l-vejp taħna. Mela, Na Li niftħu l-vejp? Iva, iva, jamlu għafna, xintu jkollok f-sitta microchip, jkollok il-betri, jkollok il-likwidi, jaxħaġa ċetanti. Ma ta' periklu. Iva. Iva, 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 cases iva, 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 mu wixi tajba, plus you are, you sleeping with a, with a bit. kontrajt li ġili jisplodu kol, pero ma naħsibx li ġilat, ma naħfxie għi ġilat. Aktar with the older generation of vapes. Online naħsib eħel antiki kellum dak il-riski, un bat ovjament irranġawa naħsib. Jo, minnom li jitċarġaw, forsi għabba fekk, kese fi jista li jisplodu. Okay. Issa, inti semmejt punt kim, semmejt illi eh, għandhom il-CPD jew inkella l-HHC li issa dawn reċentament ġew illegalizzati, ġifiri, għet jiġu konfiskati u kol prodotti tal-ħelu illi kien fjom is cpd l-HHC u xek, għet nejt sewa? Eħe, l-HHC li li bend, Għaliex l-HHC jasem sintetik, mentri s cpd hija naturali ġifiri ma fijiex psycho symptoms, ma ma xħaj, all right? Ġifiri l-HHC l inġabri

u bandi ġifirma ma jisax jishtriħat min li huwa għasemi sintetik u għet jammel iktar sara mill kannabis għarajt ġifri minn du duħaddit li liġi li tista tkabbar li tista tishtri l kannabis mill associations bidaw deħlin daw l-prodotti fċertu xwienet li bijaw daw l affarijiet U laqqas li saqsu għalaj dekart xej ġiferin ti tkun zazuħ mnek 13 sena u t xej li ċej ċsi gamizu gami so tkun tista tuħodom u fil-fat fil-verta li tmur over the counter minar ID card. li inti suppost ċertu prodotti tal kannabis 18 plus, mux ċertu kull prodott li fil-cannabis manka biex tissiħem mal-association, ċertu kollok 18 plus, daw l-prodotti ma kenoċet xe kif ta' kontrollati, xej, ġiviri kunu jidru jisom paketti tal-ħelu jikollu miktub ta' ġifiri fuqom, ma ġiri rajna prodotti aħna bħala karita tkun għodum fitxu anka online, anka fuq daw il jismu online apps li tista' ġib delivery li jkollok miktub li ma tista' xtikolhom. Jifri ma tjaf żawk li ma tista' xtikolhom imma din kuki. Right? Jifri huma qegħdin jinaħħu ir responsabilta Eżatt, <laughs> ġifri biex tara kemm ironika. Ok, not to be consumed, ma fil verità u ma n-nis jishtruhom biex jikluhom. U s-ma jitħafna esperienzi ġifri. Tħossok ma tiflax, spicċa l-emerġenza, ġifri ħafna nis mbdew uħossu ċertu sintomi ta' nseta' għawija, jibdew jahzbu ħazin ħafna, isu effett ħazin ħafna ta' semi synthetic product li fiħ, jt-tifem. Martina, jt-tifem, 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 tifem martina inti tifem jt tifem jt dwar kem sustanzi bħalma t-semmi kem s-semmi sintetik jistaj kollom xsara fuq il-ġisem? Ne, ħafna, u l-ħsara hija ta' essa, l-ħsara hija long term, ġifiri njaf l-accumulating damages. Xinuma? Jitkluni s-sara. Jisim għal isptar b'dawn il-tip ta'. Minni ma' nafx ta' li ma' nħadimx fl isptar U rapporti dwar l-admissions li għandhom mandiċ fuqi. Ġifiri ma nafx in pero zgur jikun hemm patients li jitlub sustanzi unknown substances. U intom tafx. rajt artikli ġifiri li ħarġu mill-emerġenza li jitħlu jitħlu nies minħabba minħabba daw il-prodotti u mhux biss ġifri anka minħabba l kannabis bis in anka il-psikjatra li jahdem li jahdem Mount Carmel int nizara kien fuq podcast dil ġema u rajtu li qal li Mount Carmel jitlu ħafna nisu kol min l-effetti tal-kannabis ġifri mux bis l-isptar manki l-isptar Mount Carmel Enti sammejt li taħdem ħafna matfal u mażazax imma ta' t titkellmu dwar kemm jistgħu jkunu qarri, qarri klemet tal-vapes li għawam, eċċetra. Issa ktmur is fil-axija il belt tara ħafna għal-20 ta' 14 sena kullħat isu barra l-flet kem li il-vape forsi il-pill pressure tal il-ġurnata. Met inti fl fil-skola, xitkun il-reaction taħħom tipo jomis tipo xtib ta' attitudin s-sib? ikun hemm min jajdlek l huma ma ma jkunem mu kol zazah ma provawom, iġifri min kollax s-sib, ovvjament kull klikka ja differenti, ma tistax titfal kull taħt l-istess keffa. Jiġifieri forsi dawk li jkunu l-belt jew ċertu postijiet, forsi jkunu iktar jħobbu jesperimentaw. Ġifieri dak tip ta' żgħażagħ dejjem li kull ħaġa li toħroġ iridu jippruvawha. Fem tiġifieri però eħen iltaqa' kull tip u jiena ovvjament irrid ngħidilhom il-verità li speċi li tista' tkun eddikti tal-daw il-prodotti. Ġifri, ovvijament, jek jisaqsuni jendġi li provajt vejp najdlu l-wiva, provajtu l vape un-nistanajd li kem dar-darni wara, xisni sninilu għadat xani provajt dan għal xinu s-sen s imma u koll ħajjar, nidbi kważi u koll jina u koll għajt finn-nassa, imma marġajt x-trajti, u ar-mejtu em jien, imma zazah ovvijament t-kunu mal-ħabib, tritt t-femmu li mux faċ li u koll li kullħat t-kunet użal vejp ma fdaqqa wahda ma jridu xjużawħ. Imma nipprovaw kemm jista' jkun isma' il-limita u ġifiri il-limit huwa u l-bilanċ huwa importanti u sakemm isu tilħaq ċertu età bil-forsi jkun hemm daqsxejn perjodu ta' esperimentazzjoni naħseb. <laughs> Mikela minnħa ta'kom bħala ġenzija zaza inti li inti u twerker tiltaqgħu ma' ħafna zaza ħodoloxxenti kif idkom taħdmu biex l ewwel kemm intom tibqgħu informati fuq is-sustanzi li hemm barra biex mbagħad eventwalment tinformaw iż-żanżagħ ukoll bil-perikli li hemm. Naħseb biex inkompli fuq kemm, infatti l-ewwel ħaġa li isu we don't really judge, iġvijek ħaj u maħe kunu people fuq barra, specialment, xaħna t fuq barra, jħewet jħdu energy drink, mux il-punt li n-waqfu Imma il-punt li kunem open discussion. Ġvinti li z-zazax et kellimom, et s tibni relazzjoni maħħom, iktar mill-li nal u għu mill-ewel taf kif. Ġi ni ħafna fuq ġifiri nitu deċizjoni informata nejdu għahna, ġifiri ġi li mux bil forsin nkun naf kollox. So, I will resort li naran the correct information, jow websites, jow inċemplu, meda jkunem bżon, ġifiri naħseb dik li namlu bħala minna U minħata l-Dipartiment. Martina, mm -hmm. kif dejjem żommmu rukom aggiornati. Ma da kollu għax taw sustanzi jen kollu jevolvu. Iva, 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 min kultant s-sir taf bijom minn xajdu n-nis. minn kontekst, għahna namlu toks ma' l-skajer, għahna n-kontekst mal mal counselors u ma' l-guidance teachers. U ta' jibn sibu reċerka informata li jab to date, li jab evidence base, u nafu minn fejġe l-informatoni għet n-fitxu. Per semmu l-vapes, ħanna nafu li l-NHS fl-Ingilterra, mu mish kontra l-vaping laqa per eżempju il-kampanja il taħħom ta' Oktober hija switch to stop, switch to vaping to stop smoking, u ma' favur il-vapes ħafna, u ma' l-unika post fil-dinja u ma' favur il-vapes. ċifiri ikunu nafu naqra minn fej, ġifiri l-informazzjoni. U jihdu din Dan it traġed il-perspektiva. Għandhom il raġuni taħħom, forsi ja ħaġa politika personali, forsi. Eja, eja, najdu għek, dakku għal.

Mħan iprofa naqta l-vape su sigaretti un il-patch ta' nikotina ma l-ħanek biex jibqa għaddejjem biha biex jaqtaw minn nikotina jew jihdu għammon tinqa. Dawk u ġodda, għaw malta għom mux da' sekk invoga, med għedin jitħlu. ċinu Naħsbu li ħajizdidu għahna l preparati li għuna fuli ħajizdidu f Dawn huma nikotin pouches. U maħe marufin bħala forsi l-snus jew l-snaf li huma popolari ħafna Sweden. Sweden jew Nordic countries u ma nikotina bit tabak Malta ma jistax nikotina bit tabak pouches għanna nikotina biss. And they are known as nikotin pouches. Għalek mux snus, għax snus it tabak So dawn huma nikotin pouches minna it tabak U ditti differenti ġifiri kif għettajt Martina. Issa jena naħseb jorbot ma tal-jett tajt Mikela, għanki mir ċerka li kontit namel il-program. Sift il-li kienem zaħzaħ barra minn Malta, il-li tant kem għandhom dipendenza fuq nikotina. Illi kellhom um, dawn il-pouches fuqom -um meta marru għal-eżami. Ġifir dawn il-pouches kif, kif taħdem, maġda mġetnejdu t pejpu ta' mela maġistri, ma' ġiviri xaħk forsa xaħk id-daħala fħal ekku t mal-ħanek taħt f-tejk, tistat inti t-tista t-tfakħa taħt il fuq u t-inheba kompletament. U għatma jkun jaf li inti għandek nikotin ġoħal ek. So, ovvijament, skej nasib kullim Anka l-vejp staħ ġiviri zgur t-tista taħb il u t-mur il u tu t-vejpja, ma daw nikotin pawċ, ġizum għana rektar sigiriti. Għafna drabi li najdu l-teacher u l-scale huma li ħafna drabi l-nikotin pouch ħassibha mormija mal-art mhux fħal l-istudenti. U għanna kazijiet ta' skejja li postijiet li. U ħafna, ħafna. U nikotina titħol fil-sistema u titħol vera fast fil-sistema u tista' E kun has na cases. E kun I don't know when toxicity. O wa meta, For example, we had li patient na had sigarett zejja tkun zejda d-sigarett. Gevri headaches, sweating, trembling, increased heart rate, increased blood pressure, nikotin toxicity. Gevri ża li 12, 12, 12. Ma tin tokkem meta jit. Oh, 13, 14. Da jiġri daw każijiet li tieħu żgħof lis-kejja. Mhm. Yes. U tar-ħal minn no fil-sens et jizdiedu. Et jizdiedu ħafna, et jizdiedu ħafna, per eżempju l-ħar meeting li kena ma teachers, teachers kent s-sena li għaddit, u t-teachers kolla kienu għet jajdu, iva veru, iva veru. Ġifiri, numbers ma nafx inti, kemm għud. Ma ġifiri, ma ċessibilita kbira biex. Mela, ma ċessibilita. U ta' zboli għal online, jow, mill-ħwienet, minn fej ta' zboli u s-sors primarju ta' kif. M'in kullim kien ta' minn kullim naħseb. I mean, anka jek is li l-alkohol l-lum t-sta minn dejjem kienet, insomma, under 17, xorta ta' t-sta t l-alkohol. Ġifiri, l-lum kollox t man tal-ħanut u ma jistaqsik xalla jidikardu. Ġifiri, u online issa bid-delivery wara l-bib. So, naħseb kull. problema Martina din. Tal-delivery ħafna li jena sanqbat n-ixtriħ n l U għahda mill-regoli kif taqbatejt li jek inti ma t-ixtuħu xaħġa, idealment ma jkollokx fuq, jo ma jkollokx id-dar, jo ma jkollokx xaċċessibil talija. Jista ma li dawli t-fari t-kun esposti għal-ġenitori, jesemrativ vape jaw, jo għandhom dawli peċestan ikotin, eccetera, l-ura jemċertu jista jkun, dejjem jista jkun, ġifrienti jista jkun. Għaxi tal-kem komuni, anke kif gbar. Le kif ġenituri jista jkorreġi li li u l-bintu 14 ma jvapi għax metu għati Ne, dik il realtà minnet jgħu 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 Bistess ħarġa kif għatit il-ċat pej, meta u jkuni pej. Le, bħalma qabel forsi xaħat minn tal-familja jibbat t-iċċilu pakket sigaretti, l-num jibbatuk t il minn fej, peġġuveri. Li mux suppost. Mux suppost, inti tibbat minn uri la li huma over 18, ovvijament. U pela sekkinti et, kif t-abbattejt, nasib tkun et tamel is situazzjon iktar faċ li għal dik il-persuna li forsi t-provajji, jow naf ġiviri. U kem taraw għal problema u kol il tal-vending machines? Għax daw li s-sifer, u għankif bajizna, korreġuni jintom, u s-vending machine mimli għabdu l-prodotti. Iva, suppost bil-liġi t-kull kull vending machine ija u għetin very close to an tal-ek t fil-cash point ħafna drabi problema problem, oh, it is an, an increased accessibility, when dek display pafna kolori, pafna designs moderni, għat trajenti. Right Pħal dawn il-peċis ta' nikotina, xie trend taraw? Mela, inti t-semmi peċis, e, naħseb e, korreġini, aħna t-nirreferu għal pouċis. Għal-pawċis. Għax il-nikotin peċi għaform ta' nikotin replacement therapy li ħatajni għafim pejje, per eżempju. Għidin tużab mod mediku. Ezzat, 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 ezzat. Dan għod nejdu pawċis. Dan għod nikotin pouċis li li nan namer ħdejnen ħanek. Sawa, xie trend zuħre taraw, dawn, fost l-adolosċenti l li naf bihom, pero I'm li ma nafx kollox, umma l-vape u dawn il-nikotin pouches. Ma nafx ek għandkom xie xi impotijor. U naħseb daw il-pigja għabbar, daw l-energy drinks famużi u l-sports drinks ta' nis famużi eżempju, għet jissemmew ħafna bħalissa. Għarra għakul ħat nisma' zaħħa xsiħ u l-ġdati d reklam mela li tajjeb.

tibda mid-dar, għax fl-ħar mill-ħar jisu l-ġenitur, għet jittik il flus għet jistri u l-għek, ġifri, l kaxkar, ħana tal-għek t-tifaw, għax sar il-ħin ħanħorġu għal-waqfa sira, ma l u għanna esperjenza u ma ħana ta' illi għet jistiret biex u kol dan il-vizju tal-vejb, sen komlu t dwar il-sustanzi u dakollu il-finalment jgħamil xsara l-bnidem. By the way, compliment of the tiħor. By the way, jipprezenta Gabriel Lija. By the way, ikompli il lumet nid-diskutu il-sujġet tal-vapes Miej fil-studio għand l-Martina mid dipartiment tas saħħa l-Mikela bħala youth min minnaħat aġenzija Zaza kif ukoll l-Kim Pepe minnaħat tal-Karitas il-lum kem għet maħna mux dwar l-anzjeta bħal ma kiena kena għandet għaddan il-programmu ukoll ta' by the way imma l-lum għet dwar l-effetti Fizzjena l-sfortunatament jamlu kol il-vapes u sustanzi oħra. U bħalma u se u kol din l-istoria umana ta' din il-persuna illi qed u kol mal għan id ta' sustanzi. U miħej, fu linja b-telefonata t-naqat Pola Zazua ta' 30 sena illi mil-ftiti li t-kallimt maħħa zgur t-ħossa L-għolnet Pola, grazzi laċċetajt l-istedina Mela, Għan id-lek pola, kħu konna nibdew ftit. Inti, kif bdejt il-vapes? Bdejt mis sigaretti ftit it-traġit tijak? To be honest, iktar nasa bħi tu bdejt, you know, tkun il-xol, posta xol, inni fi pejpu. I mean, sigaretti, they're not really my favorite, so ma taffa daw la farijiet. Iktar ix xiċa kontin and for me it was like, you're taking a bit of a break as well or oh, like you're taking also something you like you feel? and it's like for there's much more shimkin you know what jink with, podji, with hoda it's like everywhere you go and the the taste wise let's say taste wise same you know it's the same so when said my name is this kind of you will be peut le col khati afiso a cigarette break when you can't mute vape yeah atna fam sao exact exact i think you feel like you also want a break. Mux għax dikultan, għax s fortuna, jessu minn juħroċi pejja pi għafħafni ktar minn normali għi għuħati għafħames minuti, ma nix dik il kultura l-tsetti għafħames minuti, sempliciment tiħuf t-ċem, xħanaj duwek. Un bat kif sviluppat? Ifem, jien naħdem fl-industrija tal-hospitality, ok, u actually kont etnaħdem u kol barra minn Malta, l-Australia,

You feel like a bit of head spins, you feel like as I think if you get to who shisha a bish of them um so uh, um uh, you know you take it from the pipe work so it's just like a bit of head spins and you like relax a bit that's how I, I can explain it On um, bot Jate Malta o script vapes ben as nikotina Ovviamente allora I thought to say low kind of mo shape però ovviamente less to night, like I felt. Let's say my voice. The became a bit of more husky. for like not just a day or two. It was much more like. So obviously, you start to be concerned that it's like, what is like you're not sick, but like literally you have no voice. So, I checked with the ENT as well. On come more like on day. u like taħlu like il-kamera biex tistem u għek. And it turned out that I had a bit of ulcers as well, like around my throat inside, and there's something for sure that came up with vaping, għax għabel da. Ma tanċ kelli problemi z-daw la farin. Ġivert nejdu l-vaping għawna kik kawza għalek l-ulċeri? Eżat, madwar. Like, control of the other. So, so. Where you don't see. ma but in the I mean, but Like I stopped literally completely. One, obviously, right. I'm half an actor, different. You yeah, and it's like, like to that day, it's not even worth it. it's not just that it's your health far more. Like, cause your health is much more, far more worth it than anything else. I think in life. Right. Effect. You have Um, not anything particular. Mostly that. jisul bada jaffetwani iktar, ċas leħni, u għaw l-ġaw U tħux għad li biex tiqqaf? al bidu tibda tejt, you feel it a bit harder, oħċ, it is an addiction, like you get addicted and you just want it. Allura tibda tejt all right, għat but then you keep it, t-t-xrit eħtar, I'll just keep it at a party for a social drink, if it's in your car, sometimes you're in traffic, you're just bored, automatically you turn to it. So the theory it was a bit hard. I say, all right, I'll keep it just social. But then you start to feel like so oh, the traffic or just you're doing it and it just doesn't make sense in Batu. Or support day, support minn nista madwara, kalli xforsi l-konsenajt, uh -huh. i think it was a phase like hot but so like something new but then it's like everyone starts to realize like this is even worse kind of a lot like slowly slowly it's a cool uh -huh. heart, it's a kin kind of thing obviously after a certain time you start to feel the effect so and everyone said <laughs> that all the other not like it's, it has to do with you know something like this, isu. U sebt support biex ti għaffis sens, jow il-fat li kiena ta' minn nis madwarek għet jivvejp jow kont ta' tamel second hand um, vaping. Ifem, no, ta' maffet is that like, up stopped. I think far more important, like, I mean, alright right, if people are finding it really hard, I don't think I need it full support from the outside to stop it, because Ali, will power, like, I feel I was strong enough to do it, alright, right, for it so much I'll be do. But then again, that I mean, I was concerned about my health. Allura when it turns to health, it just changes automatically, in personal meant. But obviously I'm sure for other people who are finding this like hard stuff for the Farid, there is obviously um Ainuna um, more than like you know, maybe they can't give to themselves but they need to go a bit further, I Ekku, le, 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 tamil hafna sens, tamil hafna sens. Ġifiri xikun il-messagġ tijak għal-min għet jivvejpja u għet jismalilek palissa u għet jaxsib għaj jġbic nifsi jħor jow jieqaf. Jieqaf, u jaxsib in his health. Pero, I found it much more better. Then again, għet jitkellem fuq il-radio, so u l-leħni ġilura. So, that's something, you know, As I say to people, if they start to feel certain effects, the ABEL and they just know, maybe it started, not maybe, because it's for sure it's being harmful with the base. So I suggest you know think about your health a bit. Then again, it's not just sometimes a short-term effect. Luckily, that's how I feel it was for me. As I stopped the mask, and if before we dip our day, in. it could be then long-term effects. So obviously, I mean. something to think about un bat maħan l-laħħar. Ekkum, barra li t-tifranka ħafna flus. Eżad, dikku kore, they weren't cheap either. Ekkum, Pola, grazzi ħafna li samt l-esperienza ti għak You're most very welcome, I'm glad to be of help for the show and for others hearing us. Grazzi ħafna. Ciao, ciao. Grazzi. oh, by the way, ikompli, eh, e l-ewwel reazzjonijiet tagħkom għal konverżazzjoni li għadna kif smajna ma pola illi l-effett martina kif t Waqt l-smoking cessation sessions għana li dak li għalet pola jajdu ħafna li soħra l-effett ta' t tip fuq il-saxħa u l-effett ta' t tip fuq il-bot u kol sfortunatament ġifiri l-akke li pola waffet il-għal li paints u sabu soluzjoni u hija l-akke ħafna. <mogliidine> na nafx kim u Martina għandkom xi reazzjoni għal dak li qalet. Le, I mean tajjeb yep ta ma ta li qed taqsam u ngħidilha grazzi ġifieri għaliex u wkoll kont smajt bistejjer imma naħseb din tal per pereżempju ma kontx smajta qabel, so it's good to know even to share it ma' oħra. U um, il-messaġġ tagħha eżatt ta kif qalet hi. Um, Is-saħħa l-iktar ħaġa importanti, jifiri, sfortunatament meta nkunu għad nazar ma narawx ċertu affarijiet, iġifri ma narawx il-konsegwenzi. Alright, imma pola forsi għaxi daċxajn iktar matura realizzat ċertu bidliet. So nappella li kullħat jattikaz daċxajn il-ġisem u ċertu side effects. Martina, minna għadijak? Jena, naħseb nara l-ironija kem kunu kull daw l affarijiet u bat metta taqqa u ġi n-implication for the body. Emmek fejtiġi problematika u ġifir naħseb tara l-ironija u kem u tajjeb li tiħu li l-ekin nefsek l-verita. Martina, għetni t-kelmu dwar l-effetti fuq s saħħa xinu ma l-effetti l-oħra li anki pola s-sitta t minnom? Mela, ħana nafu li nikotina għand effett fuq il-ġisem. Nafu li nikotina hija addiktiv ħafna, meta jinnuħu nif sigaret, nuħu meta jinnuħu Il-nikotina tmura l-moħi u l-ġel il-moħ t-rilisja il-dopamina. Dopamina hija hormon li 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 ġen inħosni tajjeb. Bekki meta jgħin ħat nif sigaret, meta jgħin ħat nif zvejp, jgħin inħosni tajba. Umbat meta jgħin l mis sigaret mill vejb tija, jgħin inħosni inqas tajba. Għalfej. Il-għalix il-level ta' dopamina tkun nizlet tkun tellat permess ta' n-nikotina jina l-estate minn-nikotina mandiċaq ta' nikotina fi sistema tijaj il-level ta' dopamina ħa tinżel Umbat bekjina jkolli bżon jkolli aptejt um, nifsiħor, sigarettiħor, whatever. Għat-għabbatiħor. Għat-għabbatiħor, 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 għat um, it releases acetylcholine li li hormon oħra li l fight and flight hormone. Jifir jena meta ħadd nifsi karet, meta ħadd nifsi vape, nkun i activated my fight or flight, nkun isni um, meta najdu is, running after me. Jifir my blood pressure is going to go up, my heart rate is going to go, up and that causes cardiovascular risk. U l-energy drinks għandhom l-istess. Jow simili, l-effetti fuq il-ġisem. L-energy drinks għandhom it-taurina, għandhom it-sokkol, mu miex tajbin fuq il-ġisem. U l-kaffeina u l-kaffeina. U l li huma min il-kaffeina, ovvjament jek inti s-setuhu kaffe fil od U r ma jek għatibda bil-energy drinks bħal ħafna nis, għaxġi ġili rajt nis li b'daw breakfast jihdu l-energy drinks, għandeg glucose spike gbira u għet id il-ġismek b'dik il-kaffeina kolla. Lila, hija u koll addiktif il-kaffeina. Iġiviri u rridu nara u kif qalet Martina, Mittawrina u dawn l-affarijiet kollha li fih l-energy drink. Effetti fuq s-saxħa, il-nikotina, x'inuma ma, kemet nidu sigaretti u kjem vapes. Għalix forsi t-wissijiet fuq l paketi ta' sigaretti, korraħ kemmu ma' korraħ, indraw u koll, tant li kif qed ngħidu sigaretti ma'hom xi jagħmluhom kif kien jagħmluhom fil-bidu, il-vapes għadhom fil-punt li jagħmluhom attrajenti biex jirbdu mod speċjalizzati saħħa ma l-effetti kroniċi fuq is-saħħa. Anki mod speċjali tal-vapes. Bax tal-vape li semmit pola it-throat hit hija xi ħaġa komuni ħafna. Pola semmit l-alsers. Però apparti l-alsers hemm ukoll it hit ħafna vapers jgħidu li dejja ndak wita wita sort throat. Ġifieri meta mmorru l-iskejn aħna ngħidu isma'. If you're going to vape, make sure you drink a lot of water um, to remain hydrated, to avoid, to avoid that throat, to avoid that, that sore of throat. Apart minn hekk għandek il-nikotina. Issa il-nikotina kif edna increase in heart rate, increase in blood pressure, it causes cardiovascular risk, which is not okay for the body. Um, kien hemm um, ukoll riċerka ġdida li, li turi l-effett fuq il-vaping, mhux fuq is-sigaretti, fuq il-vaping. Um, um, fuq nis li huma pregnant, ġifiri. Xinu ma l l-effetti huma li li jekkina per eżempju pregnant u jena l-vape, għandi aktar ċans li I give birth to a baby with a lower, with a lower gestational weight, ikun iżar, um, u li kollu li jistaj kollu il-problemi. So, Zviru <faz> mu vera <faz> xej li <faz> jekk inti <faz> kont pejja poti tuqqaf it-tipi, bax għandek t'għala il-vape u soluzzjoni. Laqqa xejn, laqqa no, no, laqqa xejn, mu minnu. Kif ukoll il-vape għandu effett fuq il-type diabetes, kif sigaretti għandhom effett tajjeb fuq il-diabete ta' type diabetes, il-vape summa u ma' simili. U koll. Iva. għal daqsan forse jemmini t-ismana, għallura s-sigaretti, jortnaqta l-vape. Xini soluzzjoni? Għaxek il-vejk mux il-soluzjoni għal-sigaretti? Mela d-għu għaxin il-soluzjoni. Mela, laqda dinja ta' s-saxħam, il-Welt Health Organization, tir-rakomandi l-użu ta' behavioral therapy, ta' behavioral counseling u ta' nicotine replacement therapy. U għal, aħna bħala direttorat, nofru dan. Noffru dan il-behavioral therapy li huwa b'xejn, għanna one-to-one sessions u available ta' nista' kull-eta, ta' nista' juma underage u koll. Nofru għan. Emni jis under Age għal-jom? Mela, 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 ovvijament, għanna koll proċedura stirħa ta' consent form. Guardian, whatever uh, But yes, nofru dawn il -e serviz għal -al kolħat M-1 um, one to 1 session, jistaj kolu għal naj -nice, So face to face fl limkin namlu pjan biex jenek ta' aft pejieb U dikja tajf u l-behavior therapy. terapi Ovvijament, nistaw nsibu kol modi tuħrata ta' kif u jħet u kif u jħet break, ġifiri ħafna modijiet, anka l-sport, meditation, ġifiri. Royalty... Dopamina naturali, għetni. Ekku, ġifiri rridu namlu metz kif nsibu l-coach hours, per esempio li tuħu xawar kisa. E, cold shower, si jen Cold showers. biex inti il-dopamina, b naturali, għax kif għalet nurse Martina, jek inti se tuża sustanza, mbat il moħtan sejdra li ma tħossok xtajjab minn ajra, so inti biex tħossok normali, ti terġet kun sma. għal kważi kull sustanza, ovvjament em sustanzi iktar heavy, li huma aktar fjom ak iktar iżidu lak dopamina fil-moħ. -fil pero l-istess mod taħdem ġifiri kemm in-nikotina u anki l-kannabis, ġifri jekk inti ħadda tużaħħa kull jum dik il-ġurnata li mhux tu se tużaħħa m'intix se tħossok tajjeb. U qabel ma tpejjeb m'intix ħadħossok l-istess. Ovvjament, li t-naqqas, li forsi l-ewel step ikun li inti t-naqqas, li t-tkellem maċaħat, li t-prova mezzit l eżerċizzju fil-ħajatijek, li t aħjar u ma koll affarijiet li jistgħu inaqsu l-istress u koll. Mikjela ħandur f-titfuq ekkina tajjeb, Tajab ninsemmu, li Mikela l-ewel darba taħħa fuq il-radio, ġifiri, et tid fuq by the way, u vera sera tajjeb. ġifiri, kikun staw ndahlu l-ek bil-sound effects ċabċipa, għas-support ndahlu dan il-moment. Ma' nafxie t fuq li kienet et-tejt kim. Ija, jisu fissem l aġenzija Zazah barra minnek, jikonna programmi apposta Zazah fej u ma' jintaqaw ma' Zazah oħra, u jisu jamlu għaffert jid. Jisu jiddevjaw, jirisu jirjafu xurxin, għem eżempju program li sirf fl-skola sekundarja, esploratori tal-ambient. Fejdaw morru literalment barra fil-natura, jimxu, jirisu jirjafu xurxin, u deget in touch nature u kolli naħseb fil-ġurnata tal-lum, nisbitġaw ħafna l-ħajja maġla, anka bizza zaħsess, u jisun naħseb teħwa mot u ta' kif jisu l-aġenzija t-satin f'dal aspet. Barra minnek għanna għammon ta' skemi u organizzazzjoni li nikollu bera li f'dak il-kas li s skont il-bżon li kunem. Ekku, għedni t-kelmu dwar inti kim semmit l-effett u koll tal-kannabis meta t-kun t-prova ta' taħħa. Kem jek tal problematika ma tal l-vejb kollu il-kannabis fiħ. Jifiri għandek isek mux bomba wahda ġiġ bombi f'daqqa. Mxek, il problema, o. Iva, lix il-kannabis ija psychoactiv, ċifiri nikotina, miex psychoactiv pal-kannabis, u l-kannabis għand effetti ta' euforja, forsi dak li kun jaqbdu ktarġu, ġuħ, l-om il-manċiz, dak li kun uħossu da' xej ktar sedit biex jorqot, ġifri ħafna nis jużawa per eżempju għabel jorqdu. M-effetti da' xejn iktar heavy minn nikotina, t tgħid, jiġifieri, però hemm il widro il-symptoms jgħidulhom għaż-żewġ zawċ sustanzi, għankal-kafejna, jekk inti fil-għodu, m l-kafej, u terġa' għar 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 jekk għar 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 se tonos bxie mot, se tħossok għdaq xie ta' rejjena, li xaxin tkun derrejt il-ġismek. Pero ovvjament, unbat, jekk fil-fat, jek għandek bżon taq tal-kannabis, un-baħt il-programmi tal-karta, si ġifri, diversi nis għal programm kem? Zijedun nis, un-mwada l għaddit? Iva, fil-sens like, <mai> ma nistax nejd min minn dak iżmin law, eżat, kem zdidu, għalix ċertu nis. ma Ma Eżat, ma tistax tejt meta eżat bdew, ġifiri, apparti minn ħafna nis ma jarawix ta' sekta' problema l-kannabis ġifri. Lija problema fija' nivvijagġi. Għal-kem jattini liktar sustanza li jithlu n-nis għal-program, għax l-ewel il l-kokaina, mbatem l rejna mbatem l-kannabis li jattini t-wahda, propjament mux jattini, xorta jithlu ġifri kunem minni kollu bżon, kemm fil-residenza ta' zazax kif u koll residenza tal-adulti. Pero mbagħad taw nies li jirna xilhom jaqta' ukoll, jiġifieri dan mhux bil-forsi kollok bżonn programm. Iġifri, però għandek ċertu ġimat, l-ewwel ġimat tkun jibsa, jkollok. Mbata ġat, il-proċess. Imbagħad hemm il-proċess jiġifieri li inti titterġa' tibda tiddilja ma' ċertu emozjonijiet li li qabel forsi kont prova tipprova timmedika bil-kannabis biex tħossok aħjar. Tilta ma dawn tip ta' personi martina, ġifiri meta għetni t-kelmu semmejtu l-programmi għal-mieti għata' t-tipi. Għu mm -hmm. għenem għandkom għata vaping bil-kannabis, per eżempju? Miex ħagġa ġdida li, min minn ikun smoker, ikun u kol kannabis user, ġifiri jess, for for Le, u, l-mistoqsijat jgħek tar isu, il nies biex jgħata l-sigaretti jġu. Imma biex jgħata l-vapes biex jgħataw il vapes jiġu koll. ħafna jgħu u jistaw jkunu użaw il vapes u qabel kienu non-smokers, jgħu fil-qatma sigaretti tradizjonali, pipe u l-vape biss. Kifu kol da kienu pipe sigaretti tradizjonali, sigaretti normali, kifnafu maħna, wessas saru vape users. Ġifir, n-nies jgħu jgħu lajnuna jgħu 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 Pero ħna nafu mill popolazzjoni ta'na ġenerali minn sħabna minn social life ta'na li jem massa ta' Massa ta' li mu miex li l-vapes jamnu xsara daqs il sigaretti U l-vapes, pa' sigaretti korġunin ta' ma tistax t ġewwa, pom ġewa ta' linja f'dal t-tab ta' postijiet le. Għax jiswem dit-tek, sens b imma vape xaħat joħorġu lek, iġberġi nifsiet jarġaj daħlu imma min ikun, per eżempju, tal-linja jow f'restorant tinduna ġata kif il-vape, ja? Mxek, <pusus> xe x xomri ħata watermelon jow jew Imma ġiviri, fuq dan, kemmem leġislazzjoni? Il-liġijiet li japplikaw għal-sigaret, japplikaw għal vapes su koll, il vapes si sigaret il-hita tabakow products u ma smoking product. By the way, Et n-diskutu dan il soġġet se nefqu għal-ftit, u għal-nġi l-għura, għans għasik, jek Martini, jekk il-vapes, għal-min ikun second hand user, kifet n-semmu per eżempju f-post publiku jew post fil maluq xeffet ta' għandu man u s-saxħat għal-bnidem. By the way, kompliment għal By the way, you Gabriel Lia. By the way, ikomplet id diskutu il-vapes, il-sustanzi mis-sejna mal ma' l-kannabis u Martina, Qabel waqafna inti minn ħatijak mid dipartiment tas saħħa kont qed nistaqsi nistħarreġ min ikun jgħat f'post pubbliku jew kalla post, post ġewwa mm -hmm. u u għanajtek għannu za forsi kelma goffa, vitma ta' second hand smoker, iġi second hand vapor, sanaħseb. ċaġe. F'dan il-kas, xeffet tijem. L-effetti ta' second hand smoke, għas sigaretti u tal-vape u mal l-istess. Ġifiri, għahna najdu, nużawlu sempju, kiena kikun uħroċ sigaretta u għeku għetin pejjeb, jina għetin pejjeb, Iva, intom għet pejpu, Iva, xintom għet pejpu mija second hand smoke. U għal-istess għal-vape, kien uħroċ vape u għek, u nħu nifz intom għet pejpu mi iġifiri l-effettjum u ma l-istess second hand smoke, imma kol elementa third hand smoke. Third hand smoke u għameta, per eżempju, jiena nħuħroċ il-vape mill basket issa u nħuħni f vape. il duħan tal-vape ħajja fuq dan id-desk u għara ħajja jiġi għajbril u l lanċ fuq dan id-desk u mal-lanċ tija ma t-sendwix tija il-vape li il-vape residu, il-hard metals, il-whatever li jena ħallejt għara ija. Un mur id dar ħat mal kelb t-missi s van, whatever. Għidhir il-periklu għarakamu għibar. Infa, infa. U dinja l-istess għal-sigaret, jgħu iktar għal-vejt. No, no, umma l-istess, fu l-istess liven. Tajab li għat-kun jaffa, għal-eċ, isu kif kontet n-semmi għaktar k-minja mit-tendenza li bil vapes Mem li kħat uħorġu t-vejpja u sekk mux għat maħaj l-ekxie. Meta fil-verta ma tkunx għat taħseb fħatti tkun, takceu, tkun, tkun. Uh -huh. uh egoist. B'tajjeb <taip> li nisu jafu kol, li kien jgħat ġewa jgħat supermarket na persuna <görüş> t-vejpja jena b'kull konfidenza u b'kull dritt nistamur fil persona u diplomazija nila isma. Tista ma t-vejpja xawek l-għalix l-persona ma t-istax. tajjeb li nkunu konxju kol li, Issa, li HIJ, kachosna, fil kif kifatniħdu u għal-legali. Issa kunem minnom li kollom problemi ta' saħħuħ, ġi minn għal-min u għezmetek. Nasab tkun problemat ħafna jek tiħdu l vip fil verità Fejt l-tfall, specialment li għandhom fizjoloġija differenti minn adult, you have growing organs, so the effect of second, third hand smoke is so many times more. Fuq it Fuq it fuq it fuq it pregnant people, l-effett u ħafna ikbar. Le, u għagħu ikbar, met għan semmi eżempju, jek b'nidem jamela, forsi b'nidem supermarket tarah, imma b'nidem jek jgħadġo teatru, jgħu jew cinema, jgħu jgħadġo konċert ġewa, jgħu xaħat te vapja. Mux la l-bnieda mu tajt kien dak, u għax xa fis għamil. Fissa n-sittu ta' fkif ġifiri, għara kem bid-deċizjoni mux fuq u bis, imma anki fuq n-nis ta' madwaru. Eh, la, għajem dajem dan il-punt tajb nsemmu kol li legali ma' jfessiġ li għja tajba. Jina l-istanet legalment waraw għek hu kafe barra un-qabbat sigaret ma' l-kafe tijaj. Sawa, u jja legali, pero forsi id-diplomazija l-smoking etikett, titlop motiħor li nkun konxu ta' nies għedin barra għet jihdu kafe u mumiex Mumiex et t-tibaj, Fil-fat liġi inti ma tistax t fil karozza bit-fall prezenti, per u tajep li li nfakru l-indis l-moħ jidum biex jizviluppa sa' 25, iġi firmet inti għandek zazah li għati vape jaw, għati nikotina, sustanzi oħra, danet jaffetua id-development tal-moħ. U il studio rru li jakkinti tibdat pejja bta jizazajra t-tini ġjeri, li tibqa u li n-tissirreddik ma Ġivri, iktar ma tiddilejja l-affarijiet, iktar aħjar. Ok? dawn l-effetti fit-tfalmar? As-fortunatamente, ma t ma t-sirreddit, ma t-sirreddit, l Li sirreddit Bli, mxġifiri ġenitur. Fisna, mxġifiri ġenitur. Fisna, mxġifiri t-tfal għandhom l-effett. Nafu li t-tfal allora, e, ta' meta jkunem caregivers li pejpu, t 70% ċans li pejpu. Pero eja, eja ma' ma' najdu għax fil-verita' kull adult huwa għu għu responsabilti għu L-effetti huma fuq il-ġisem u ma fuq il-moħ u ma fuq il-forsi fil-konfidenza li n-għandi fil tiegħi, Saw kemm u għemmu għatajja pil-inkon li konfidenza li na fil-kontrol ta' dak li jitħol fil-ġismi. Saw l-energy drinks qabel, Isna, taj plinkunu fil-kontrol naraw dan il-prodott xandu. Dan il-prodott u għatajja pal-ġismi ultra-processed foods, sugars, li nkunu konċi, dak li fil u li kunu kapaċi in-iqsu dak li konsumaw. Esson li jem interessanti li ħallejta għalla ħazar program. E, Kim għalet li jem għat pejjib, إما مارتينا كانت تيب تيب تركت المهارات اللي بيش نعرف ونتكلمو في تيد دوار الاسبيرينتات ياك كيف من برسونا اللي تبيب اسبتشاية تهدم السا ما تبيبش اسا سوا اسبتشاية ما ديبارتمنت السخة في البيت امهفنا اللي اسفل ديبارتمنت السخة اللي بيبوك ومساما يبيبوش تيب اسمو البروغام وطبيبوش كيف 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 Efem, mina bdejt inpejb ta' 15 sena kif għamlu ħafna nies, kont naf li huwa ħażin, pejjeb xorta għal għaliex minn minnhom ħafna ngħid li nieħu gost impejjeb, u waqaf meta kelli 30 sena, ġifieri mhux xi ma nekx ifx ma imma mhux mhux xi Luwis. U kif wasal fil-punt li dejt isma' le mhux ħampejjeb iktar. Isu traġetti għak għafna. Għafna nis jgħajdu jinkolen naqbel maħom li l-affarijiet, din l-affarijiet pejab miex sustainable, li inti tagħmel high tech kull jum sigaret wara ieħor l-istess rieħa, l-istess feeling ta' uff xi xi imma għandi bżonna xorta, l-istess feeling ta' jiem għalina fil-handbag għand il-mobile, għandi sigaretti u għandi l-lighter. It has to stop. U n-nis għandhom iħossom empowered li jifqu jpejpu. Għalix ħafna drabi naħsbu li forsi n-nis iħossom li mumiex kapaxi jifqu. Fil-verita, kullħat huwa kapaxi. Jgħamil kollox, onestament. U kif firna xie l-ekta taħħom? Għadda da għattajt il-sigaretti xa' Il-lef il-verta għadni bil-pakket tal-tabak id-dar, ġifiri, emmekka. U kamilu, sta' sente. Sente, sente u fuq, għameħel. Ġifiri, baz la' u b'deċizjoni li ma' t-pejibx. Le, le, he, he. Sometimes jaftu put your foot down, jgħu disċiplina mekin nifsek li kolħat u għakapaxi għamil. Dan il-sens ta' għani dublingli, s-empowerment, ma' importa xefni xifu xie tra' uħra, għaxet xie kelmiet bil-inglis. Kim, kan tkelmu ħafna dwar is-sens li t-inkorraġi l dak li jkun li hu kapaċi kollu kontroll fuq ġismu. U dan huwa proprju li intom bħala karitas tagħmlu fl-iskejjer kif semmit Martina wkoll u anke bħala aġenzija zaħza ġifri narfu kemm il-kuxjenza kemm l-edukazzjoni hija importanti. Meta tmur fl-iskola, fuq ix titkellem aktar barra ġifri il-vapes, eċetera, u x'taħseb li... Ija jtriq il-qoddim, dan kollu. Eħe, ovvjament l-edukazzjoni dejem tibqa soluzzjoni, naħseb f'daw l-affarijiet, iġifir u qabbel taw koll. Għaxi u għek tkanta u għek fil-mużika, f'im jaftaqba t-il-repi Mela, xkont ħalajt. Int lift fid daħ Iva, l-edukazzjoni. Ovvjament, aħna mux topics bis, ġifiri fuq sustanzi bis netkelmu. L-ewel net meta jkunu ta' ta' zaħira, ten levin inti mux ħatibda titkellem fuq sustanzi. Rajt, għas jikunu, probabli għafu xinu ma' għalissa. Għas li tħajja il-konverzazzjoni Iġifiri, aħna nitkelmu, eżempju, għanna topic minnom li juwa self confidence per eżempju, li inti kollok il-konfidenza fi kien nifsek, xinu self-esteem, li t tkun assertif u tajt le l-emozzjonijiet xinuma li huma bżonn jużi li xi kultant teħed tħossok imdejja x'tista' tagħmel f'ċertu emozjonijiet iġifieri fuq saħħa mentali, alternattivi għall-energy drinks perempju x'tista' tiekol wara training għaliex għaliex nafu ħafna li l-sportivi edin jihdu ħafna energy drinks wara l-sports, per u waqt l-sports biex huma jkollhom l-enerġija. Um, f ħafna affarijiet, ġifieri mhux biss. X'inhuma l-alternattivi għall-enerġi drinks wara. Em diversi kellu l inti tħallat il-protein, il-fets u l-karbs fl-imkien tamel xa jinnaf, per eżempju, Greek yogurt bin nuts, jinnaf banana, bil-peanut butter, chicken, bil-ross, affarijiet li inti ħajtuk l-enerġija li t-lift u ma jkollokx għal l-fejt uqtuhu ekstra anka għabel training, eżempju, li t banana, per eżempju, li li huma ma u naturali. Netlu fħafna topik seħġi fil is sustanzi u għaparti minnek is sustanzi ħna mux sen jitħol fil-klassijina u najdu l t Jow say no drugs, il-famuza say drags, ma t-semmam kien, ġifri jikona diskussjoni maħħom, naraw xjaħzbu, n-saqsu U tamlu għek, xe fukun għem li għalfat li jenti jattejdi le biex jisfidaw xe. ma taħdim, ġifri jahna nafu li ma taħdim, xinti jek li l biex ma tamil xaħġa, aktar ħaj kapti kaptit tamela. Ġifri u fl-ħar mill-ħar, jahna mux għeddinem biex nindahlu, memma biex ma, Għazah jaslu jihdu deċizjoni tajba li jom u li jom ma jirriflettu minn qabel. Għalekum f self confidence peer pressure mental health. Għaliex nafu u kolli ċertu sustanzi jittihdu biex inti ttaffi ċertu forsi emozjoni. Għaw min jiejd l ma jina l-gost nieħu din il-ħagġa jista jkun, pero ħafna midra bidejmu kunem xie xaħġa waraj, jgħan fimt specialment fejt tħall addiction xaħġa ovvijament, nafu li għaw zazah li jużaw ċertu sustanzi one-off, darba fi xar, darba, darba fi xarin, dik miex addiction, għarraj, ġifri rridu naraw differenza u koll, għaxina li jgħak ek energy drink tieħdu darba fi xar. Mux l-ħajta dinja għarraġi fri mux s-sarri d drink, le, Irridu nifmux fihom ħalli intom meta tixerbuhom tkunu tafu l-effetti u l-ingredjenti. Ok, ġifri kien tħatu ħaġa kuljum tit speċjalment ħa iktar effett fuq ġismek. Ekku, kif qed insemmu l-Karitas, infakruhom il-maratona jimpurtani fid-disa ta' novembru biex natu apport sħiħ il-ħidma ta' l li taħdem kifet nisema u kwa forsi ftit għadwar dwar kem anki dem... l karitas -prevenzjo, taħdem prevenzjoni, vanna ta' prevenzjoni u koll u għu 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 dan il departementu huwa fuq il-donazzjonijiet, iġifiri. In... U kol il-ħidma tal-Knisja per mezz tal-Karitas tal kemmi konet jisir. ġit. u l-idea anki e, waqt dan il-program, by the way, nitkelmu namlu dawn il-tip ta' diskussjonijiet, e, programmi ta' zazax, għaxin ħarsu lejn il bniedem b-mod sħiħ, fit-totalità tiegħu meta tnejxu meta tnejdu ngħixu ħajja tajba fuq kull level emozjonali, fiżiku, għalhekk nitkellmu dwar aħtar tal-vape, spirituali, għax da kollu li jidħol fil-ġisem ikun qiegħed jaffetwaħ. L-aħħar mistoqsija taħsbu li għax naslu f'punt illi il vapes jiġu illegali u Mini biħħom over the counter bħal supermarket għandux iħoss il-kuxjenza t-nikżu Għamda minnek, Martina. Minn, mmm. Tisa jessur no answer. Le, le, tisa t-iftaħ. E, beled t-isaq sejt, Jekk Jekka ċaslu li kunu legali, u jek minimum. Legali. Illegali. Ma manajċax bħal-vape, s-jek ma jkunx il-vape, jkunem mittelf prodotti. Għana fu li il-primary shareholders tal-vape, s-summa l-istess tas-sigaretti. ċifri l-istess nis, l-li għedhidu l-għedhini soluzzjoni biex mat-pejjib. yes, yes jess. For sure, jekina nidħol fil-website ta' Philip Morris ta' British American Tobacco u li huma il-Prime Tobacco Makers, il-website tagħhom inbidel kompletament and they are going for a smokeless future and they are promoting e-cigarettes. Ġifieri jafu x'inhuma jiġri, ġifieri jekk inixi pakkin. Minkejja li cigarettes fihom il-ħsara. Fem, ma, ma tanġi ħablu, ħablu fuq il-ħsara. Fem, men pajizi li li dejben ġifri jem pajizi ma id-dinja li Norway, per eżempju, ma ħafna pajizi. Mux ħafna ma ftit. Pero ma nasis li rridu maħlu fil-ħujienet lan, għazza inti l-alkohol mux u koll i bijaw xemma. Tużax kif tritinti. Pero nifem men fejġeja li xija ma fl il-sigaretti Ma jifessirx kif imma kif martin aktar kmini, dak li u legali ma jifessirx li u tajjeb. Ekku, iġivri, jena, onestament, naħseb li li minix ċerta fuq il-ben, nax inti u metan ben, dejjem ħajkunem. Għaxan dek il-black market, sejwa. Iġifiri minn ximkien se jiġu, però forsi li ma jkunux daqseg kacċessibli, li ma jkunux mal reġister. register. All rajt li kunu f-post inti, inti t-tabak, normalment ikun fuq wara tal-kesh. Ma tħarris forsi ma l-lewele. Mux il-kesh eġi s-ser mor I mean, nasa bi li jistaw jisiru biex jiena iż eżempu ġan f il-bot minnom, dawk ta taħt per eżempju. Għafna pajiz jett jimxu għal-benna ta' single-use vapes. Għax dawk verament accessible li t so. Jina għasib għana nifukaw li nedukaw, nipqaw nedukaw iż żazax more than anything. Li ż żazax huma jeħdu deċizjoni informativa u responsabilta u kol. U natu responsabilta li il-żazax biex huma jahdu deċizjoni li għandhom zoni Naseb dik li nis-sona għamlu minna ħatana pala profesjonisti. Jallej konna soċieta b'in as-tipji b'sewa, għalli konna ħsara intom bħal-anfermira jikolkom in as-xol. Imma lajnuna edha disponibbli l aħħar punt, kif jis-soda għamlu komunikazzjoni maqom, jake jirdu Jista’u lajnuna. fuq is-sib tal-websajt tana hpdp edgo.tmd, javink għallaj ċemplu fuq 8007-3333. e la okay, okay. sigaretti, okay, okay. il vapes, ull'akkolla li tamlux. Grazie, grazie, Martina, ta ta grazie, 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 fil ġifiri għada fil tistaw terġaw s-segwuħ, jow kalla s-segwuħ on demand fuq il-pjattaformi tħana, kem il-YouTube channel ta' Newsbook Malta, me kisibuħ on demand kif inkella kif u Newsbook TV u kif tkun għeddin online testaw tmorru fu Instagram u koll 103 by the way u tuna follow jonke l-artike 103 u tuna follow biex tkomplu zommu ruħka maġġornati jena għamel maqom madu fiġin appuntament għal maqom għal bħallum ġemal program miħor ta' by the way u grazzi li tekniku ta' Mario Zarafa koloġ għal ġemal diħla by the way Your presenter, Gabriel Leo.